It-tlieta filgħodu kien iffirmat ftehim ta' sħubija dwar il-fondi Ewropea snin 2014-2020 li firmar sar bejn is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch u d-Direttur Ġenerali għal Politika Reġjonali fih dan il-Kummissjoni Ewropea Karlina Viceva. Il-fondi laħqu l-biljun euro u Borch spjega kif il-programm infassal mill-Gvern Malti jagħti priorità lil tliet aspetti: ir-riċerka fit-teknoloġija informatika u fin-negozji żgħar u medji, l-ambjent u l-espansjoni tal-kapital uman. Il-Kummissjoni Ewropea sodisfatta ħafna bil-negozjati u kif maqbula u magħluq issa bejn Malta u l-Kummissjoni Ewropea, iżda dan għadu biss il-bidu. Irridu issa nkomplu naħdmu sabiex nagħlqu il-programmar. Il-ftehim ta' sħubija firmat it-tlieta juri li hemm impenn li l-fondi Ewropej ikunu użati bl-aħjar mod u li huwa mmirat biex jintlaħqu l-miri Ewropej tal-2020. Lejn arja aktar nadifa u inqas konġestjoni ta' traffiku u allura l-ħsibijiet tagħna l-Kappara Junction fost interventi oħra ninvestu aktar fl-Università ta' Malta, kif ukoll inċentivi għall-industrija u għal min jixtieq jaħdem. Id-Direttur Ġenerali Karlina Viceva irringrazzjat lill-Gvern Malti għall-ħidma li wettaq biex jitfassal il-programm għal fondi Ewropea għal Malta, filwaqt li saħqet li l-ġimgħat li ġejjin huma importanti ħafna. Viceva qalet ukoll li pajjiżna kiseb suċċess fit-twettiq tal-programm għal fondi Ewropej.